Fl-aħħar ġemat li xkafef tal-ħwienet u supermarkets imtilgħu bi fliexken tal-luminati u tal-ilma li t-tappijiet tagħhom ma jinqalgħux minn magħhom. Mal-ewwel daqqatajn din il-bidla tidher żgħira u għal xi wħud superfiċjali iżda fir-realtà mistennija tħalli impatt ambjentali sostanzjali. Dan għax mistennija tnaqqas mhux ftit l-iskart tal-plastik u tħares l-ambjent. Biex nifhmu aħjar l-implementazzjoni ta' din il-miżura, żurna l-fabbrika ta' Farsons fl-Imrieħel. F'din il-fabbrika madwar 14,000 fliexkun qed jiġu proċessati kull siegħa ta' tappijiet li issa qed jintrabtu mal-fliexkun. Kellimna ma' Carlo Eugenio, il-kap tal-operat ta' Farsons, u spjegalna li għalkemm il-bidla tidher sempliċi kien teħtieġ studju u pjanar bir-reqqa. Aħna rridna nkunu ċerti illi t-tapp ta' li nużaw aħna jibqa' miftuħ u mhux waqt li tkun qed titferra xi prodott ġo tazza jew inkella l-klijent tagħna jkun qed jixrob it-tapp jerġa' allura biex u jtellef l-esperjenza tal-konsumaturi. Pons naħseb kien tajjeb, kellna min saqsa xi mistoqsijiet ġara bit-tappijiet għax ovvjament raw xi tibdil ma kienx qed jistennew u għaw ta' minna li aħna li għamilna huwa implementajna d-direttiva tal-EU din ma kienx xi ħaġa li kienet xi ħaġa optional għall-industrija għan-nies li jaħdmu f'din l-industrija tagħna u waħda mill-ikbar mistoqsijiet li kellna kien jekk għandhomx jaqtaw it-tapp wara li jiftuħ jew le. Aħna spjegajna li l-għan primarju ta' din id-direttiva kien li t-tapp jibqa' mwaħħal mal-fliexkun. Dwar l-aspett ambjentali tkellimna ma' Chris Cousin, team manager fih dan l-Awtorità l-Ambjent u Riżorsi l-Era, li spjega l-mod kif qed tiġi applikata d-direttiva u x'għandu jagħmel bejjieħ f'każ li qatt għandu ħażna ta' fliexken bit-tapp mhux marbut. Jekk dawn l-imprenditori għandhom il-prova li l-istok tagħhom ġabuh Malta qabel Lulju ta' 2024, qabel it-3 ta' Lulju ta' 2024, dak ħajkun jista' jinbih. Imma jekk dil-prova ma teżistix, jew jġibuh wara it-3 ta' Lulju ta' din is-sena, dak ma jistax jinbih dak l-istokk. Din id-direttiva hija parti mill-isforzi tal-Unjoni Ewropea biex naqqas l-iskart tal-plastik li skont stimi jammonta għal madwar 10 biljun tapp li jintilfu fl-ambjent kull sena fil-pajjiżi Ewropej. L-għana ħari huwa li sal-2030 il-mira tkun li tnaqqas 500,000 tunnellata ta' skart tal-plastik kull sena.